Elena Spiteri, studenta ta' 20 sena li qiegħda fl-ewwel sena tal-baċellerat tal-Arti Kulinarja fl-ITS, kienet fost l-istudenti li ħadmu fuq dawn l-iskulturi ta' ċikkulata. Fil-klassi hemm 9 studenti li jinqasmu fi gruppi ta' 3. Kull grupp kellu 12 siegħa mifruxa fuq 3 ġimgħat biex joħloq skulturi magħmulin miċ-ċikkulata flimkien ma' kejkijiet. It-tip ta' ċikkulata li użajna id-dark chocolate u il-milk chocolate. As-saċ ħallatnihom flimkien għaliex jiġu iktar sabbli biex naħdmu bihom. L-iskulturi nħadmu fil-Pastry Lab f'temperatura friska ta' 16 grad Celsius biex iċ-ċikkulata ma ddubx iżda tibqa' maħlula biżżejjed biex tingħata il-forma mixtieqa. Jiena ħdimt fuq decoration, l-oħrajn ħadmu fuq molds u l-oħra għamel garnishes. Kenna proċedura biex ndewbu ċikkulata, nerġgħu nweħħluha u użajna freezing spray biex jerġa' jiġi sod l-oġġett. Qabel ma kelli dan l-opportunità biex nagħmel din l-istaċju, iktar kont nikol ċikkulata milli naħdem biha. Allura tapprezzaha iktar il-ħidma ta' ċikkulata, tara ikollok ħafna paċenzja, tkun vera attent. Il-lettur tal-kors, Jimmy Aquilina, qal li l-istudenti mhux biss qed jitalmu tekniki marbuta mal-ħelu, iżda wkoll kif jirreaġixxu meta l-proċess ma jimxix skont kif ippjanat. Problemi jinqalgħu anke fuq post tax-xogħol, aħseb wara meta tkun qed titgħallem studenti. Ġifieri kellna sitwazzjonijiet fejn wasalna fl-aħħar u taqalhom l-istruttura. Imma fl-istess ħin huma wkoll studenti jitgħallmu kif tista' issolvi problema u ma tippanikjax. Il-kors tal-baċellerat fl-Arti Kulinarja huwa kors ta' 3 snin li jħejjil lill-istudenti għal opportunitajiet differenti fis-settur tal-ikel u tal-ospitalità.